Il-Gvern ta' Robert Abela ħalla lill-laqdiet assoċjazzjonijiet u klabs sportivi f'limbu u inċertezza kbira. Eksosna l-kellim tal-Partit Nazzjonalista Żgħażagħ u l-Isport u l-ħajjet nar Robert Kutajjar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata flimkien ma' deputati nazzjonalisti Mario Gallia u Karl Guder. Robert Kutajjar sostna li l-Gvern Laburista għandu juri rispett lejn dawn l-laqdiet sportivi illi anke huma jikkontribwixxu fl-ekonomija Maltija u illum jinsabu fi kriżi. Għal-aqstant il-Partit Nazzjonalista propona illi il-Gvern jgħin finanzjarjament lil laqdiet mingħajr diskriminazzjoni. Robert Kutajjar fakkar fi kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija illi s-settur tal-isport għandu jingħatalu ministeru. Għaliex il-Gvern illum xarejn u nofs pratikament minn meta bdiet l-imxija tal-COVID-19 naqas illi jiltaqa mal-assoċjazzjonijiet kollha illi għandna f'pajjiżna. Ir-responsabiltajiet f'dak li għandu x'jaqsam l-isports pajjiżna għandu jitla fuq livell ta' ministeru u mhux jibqa' bħala segretarjat parlamentari. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista Saħħa Mentali Mario Gallia saħa illi mill-aħħar studju li twettaq jidher illi l-effett tas-saħħa mentali fuq il-frontliners tagħna ser ikun l-istess bħal dak tas-soldati fi gwerra. Wasosna illi rridu nkunu preparati sew għas-saħħa mentali f'dan iż-żmien tal-imxija tal-COVID-19. Għannażla jew inħejju ruħna għalih jew inħalluh jiġi fuqna u jaħsadna jew inkella l-alternattiva l-oħra u din nissuġġerixxi millum il-Gvern jibda jieħu ħsieb biex meta da tsunami ta' problemi ta' saħħa mentali jiġi fuqna isibna organizzati, preparati u attrezzati. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista tisħiħ tal-Gvern lokali Karl Guder sostna illi il-Gvern għandu jinvesti aktar fi spazji miftuħa fil-waqt li insista illi l-Partit Nazzjonalista jemmen illi il-Kunsilli Lokali huma strumentali f'dan is-sens. Dan, kompla Karl Guder, għandu jiġi b'sosten mill-Gvern lejn il-Kunsilli Lokali. Ħadd iktar mill-kunsilliera tagħna, mill-Kunsilli Lokali tagħna ma jaf in-nies illi joqogħdu fil-lokalità tagħhom allura jkunu jafu min għaddej dawn il-problemi, dawn l-isfidi u allura jkun jista' jillaċċa dawn nies flimkien.